Kif aħna ħbib tagħna, mela llum ħanamlu daqsxejn ta' xandira partikolari. Ovvjament qegħdin f'dan il-perjodu l-istaġuni elettorali u għal daqsant insomma l-bieraħ nedejna il-podcast ma' Xon Gravina minn ma raħx naħseb tagħmlu tajjeb tmorru tarawh għax huwa minkejja li speċa qed nitkellmu dwar l-ekonomija u l-affarijiet li forsi jinkwetaw in-nies b'mod li ċittadin komuni li jitkellem dwarhom. Naħseb li wkoll kien podcast pjuttost divertenti. Għada ħireġ podcast ħafna iktar tekniku ma' Marisa Xwiereb, il-bravissima Marisa Xwiereb li nista' ngħidilkom il-kru u jiena l-bieraħ ħriġna minn dik il-poddata b'moħħna kabum u ħarqan ħafna naqsmu magħkom. Illum ħaramlu l-ewwel taħdida ta' din ix-xorta li hija taħdida mal-Patreon stan. Palma tafu aħna għandna komunità ta' patruni li ħafna minn għandhom ħafna opinjonijiet. Illum għandna lil Robert u għandna l David. Kif aħna? Alright, mhux ħażin. U wara din is-sigla, qabel is-sigla, kemm infakkar li bħalissa għaddejjin bitħejjiet tal-każin għad-dibattitu l-kbir bejn iż-żewġ mexxejja, delwaqt se nħabbrilkom id-data. Tajjeb li nissottolinja illi Alex Borch laqa l-istedina biex ikun partieċi fid-dibattitu biex iwieġeb mistoqsijiet tiegħi ta' Mark tal-każinisti minnu fih. Għadna sa' issat nistennew però tweġiba mingħand il-Prim Ministru, ovvjament aħna ħerqana ħafna li jkollna ż-żewġ mexxejja. Patreon.com/John Maliek tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità. Ara tlaqna bis-sigla. Mela, tlaqna? Mela, Robert, David, l-onet nixtieq nistaqsijek, mistoqsija pjuttost wiesa. Kif qed tesperjenza waħda l-perjodu? Tal-elezzjoni, naqra kif ta' jaded. Sissa ma laqatni xejn ta' barra minn hawn li ngħid ħanara bidla fil-pajjiż, it feels like more of the same, ħankun onest għalija. Kuħadd tifajjar ħafna proposti li jidhru grandjużi, ma nafx minn fejn ġew il-flus kollha li Alla jbirek dawn nies ħajroxxu fuq il-pajjiż. Naħseb hemm ħafna proposti li ġew kind of mhux moħbija, proposti tajbin li n-nies ma tawx każhom u mbagħad affarijiet oħra li ħadu ħafna center stage li forsi ma ħaqhomx jidhru daqshekk daqs proposti oħrajn. U ovvjament maħniex qed nisimgħu biżżejjed ma' t-tielet partiti li naħseb għandhom ħafna x'joffru wkoll. Jisom ovvjament ma maħniex nisbaw biżżejjed għax mhux intuhom biżżejjed pjattaforma għax huma mhux qed ikunu effiċjenti xi tħoss. Probabbli m'għandhomx pjattaforma kbira s żewġ partiti l-oħrajn li jiddominaw ħafna il-da ċentru ċiviku Malti, unfortunately. Li anke jekk għandhom proposti tajbin li forsi, jekk ma jitilawx, li forsi jistgħu jittieħdu ideat lill-partiti l-oħra. Ma narax li x-proposta għandha tkun ta' partit. Storikament ġat ħafna li jkun hemm il-partit iż-żgħar li per eżempju naf meta ġejna l-Unjoni Ewropea l-alternattiva kienu mutur importanti ħafna biex nitlu fl-Unjoni Ewropea. Jidher li anke fid-divorzju kienu pjuttost strumentali. Jiġifieri dan punt vera interessanti, rari naħsbu daqshekk fuq kemm fil-fatt il-partit iż-żgħar jinfluwenzaw il-politika tat-partiti tal-mainstream. Jiġifieri s'issa kollha nagħmel sommarju ħafna proposti li ftit ċettiku dwarhom. Ftit ċettiku ma narax kif vera jirrispondu għal vera bżonnijiet tas-soċjetà Maltija, ħafna wartu żgħar ma jidher xejn biex nara sustanza. Jiena naħseb l-iktar kritika komuni li qed nisma' partikolarment minn nies fid-negozju ma dawn il-proposti kollha kif jista' jkun li se jiġu fis-seħħ għax bħalma ħan investigaw hemm ħafna li proposti li jiswew ħafna flejjes kbar. David? Jiena kolli nagħmilha inna kelma waħda, nużaw kelma buzzword. Xi kultant nużaw ħafna kliem, jintużaw ħafna kliem waqt dawn il-proposti, sostenibilità, enerġija effiċenti, well-being, mental health, ħafna kliem illi jinstema' tajben ħafna, kulħadd jaqbel magħhom, ħadd ma jistgħidlek jiena m'iniex favur dan l-affarijiet. Però x'intibda tasal il-proposti xi kultant tibda ssib ċertu gaps fl-affarijiet u tipprova tgħid imma qed naqbel ma' dil-proposta hija proposta tajba, però x'inqiegħed nasara u qed nara kif ħa taħdem fil-verità.
xiem waraja. Hemm proposta li ssiba partikolarment astratta, jew forsi vaga. Jiena per esempio semmew, nasib it-naluma semmew il-well-being index. Ja tanti hija kelma illi jista' jkollha sinifikati. X'jista' jkollok x'inhu tfisser well-being illi l-SMija probably is just a checkbox on a list li ġenerata isma' dawn il-kliem rridu nsemmuh fil-proposti tagħna. Però xin tibda tasal imma x'qed tfisser għalik well-being, qed tfisser għalik iktar flus fil-botta dak li jkun, qed tfisser għalik iktar kwalità ta' ħajja. U anki dawk huma kliem quality of life, xi tfisser quality of life. Għalik xi tfisser quality of life? Għalija quality of life tfisser mod illi jiena qiegħed ngħix b'xi mod kuntent. Happiness, yes. Jiena nixtieq li forsi nisottolinja ħaġa, kif nara jiena din l-elezzjoni. Ġifieri, ma ninsewx li din l-elezzjoni tħabbret f'dan il-kuntest fejn konnet ngħidu l-Prim Ministru qal korrettament li madwar id-dinja hemm ħafna instabilità, ħafna inċertezza. U minnu għandu raġun. Ġifieri inti għandek fl-Ukrajina pereżempju, l-Iran mid-dera milli qed naraw daw jgħatu kienu u jgħatu ħajkomplu. Sa din, ovvjament, toħloq ħafna inċertezza u l-Prim Ministru qal jien għandi idea ejja nsejħu elezzjoni sabiex ikun hemm daqsxejn ta' stabbiltà fil-pajjiż. Issa bħala premessa, bħala argument, jien ma nsibux argument li mhuwiex validu, huwa hemm ħafna argumenti favur l-idea. Illi żewġ partiti jisma' id-dinja tinstab daqsxejn ċerta, ħaniġu qudiemkom u ħnajdulkom sma' għal 5 snin li ġejjin aħna f'din id-dinja ta' turbolenza kif beħsiebna nigvernaw. Il-problema hi fil-fema tiegħi li sa issa iż-żewġ partiti f'dan il-kuntest ta' ħafna taqlib dinji, it-tweġiba hi ejja nberbqu kemm jista' jkun flus. Sa di f'widnejja tinstema' daqsxejn il-loġika, tinstema' ftit redikola. Meta nqis li Malta jiena naħseb għandha bżonn tinvesti ħafna iktar fl-infrastruttura. Sptarijiet, sistema ta' trasport tal-massa. Ħafna iktar f'daw l-industri illi Malta għandha bżonn tħaddan iktar biex ma jkunx hemm daqshekk impatt ikraħ u ħażin fuq il-kwalità tal-ħajja tagħna. Però minflok qed naraw isu da' żewġ partiti li ddeċidew ikunu żewġ ġenituri id-divorzjati sfortunatament sa issa illi flok qed jindirizzaw il-problema fundamentali fil-fema tiegħi. Qed jgħidulna isma' tinkwitax għax jaħantik 1,000 euro, jaħantik 1,200 li nerġa' ngħid fil-kuntest ta' dinja illi hemm dan it-taqlib kollu, din l-inċertezza kollha f'idnejja ma tagħmel sens. Ma rafx intom kif tarawha. Ħanna ħafna darbi nħarsu lejn l-istatistika u ma joħorġu n-numri u jgħidlek għax il-GDP tal-pajjiż żdied, u vera, żdied, ġifieri il-GDP ta' Malta żdied b'mod brata ħafna iktar għolja minn kemm żied l-Ewropa. L-ammont ta' nies li hawn miktubin li ma jaħdmux huwa qed all-time low u hija realtà dak huma n-numri. Però mbagħad dawn in-numri x'inti tasarhom li l-GDP żdied fiha nnifisha hija biżejjed. Lex jekk jien il-GDP tiegħi over the last 10 years żdied ma nafx in-numru imma ngħidu żdied bi 20%. Imma l-popolazzjoni tiegħi żdied bi 25%. Mela fil-verità aħna mmorna pass lura, mhux pass il qudiem. Għalfejn tgħid pass lura? Għax inti qed tgħid mela jiena aħna tlieta bejnietna qegħdin naqalgħu 100 euro. Mela l-GDP tagħna f'dil kamra huwa 300 euro. U issa daħħalna raba persuna. U draba persuna qed taqla 10 euro biss. Okay? L-erba l-aħna ma xorxin il-GDP tagħna m'għadux 300 ma ġiet 310. Żdied. Però issa din persuna oħra rridu nipprovdula s-servizzi neċessarji min-naħa ta' saħħa, qed tuża l-infrastruttura tagħna min-naħa ta' trasport, qed tuża l-infrastruttura tagħna mill-lat ta' dawl, ilma, dranaġġ, kull neċessità bażika li aħna qegħdin naħarsu lejha. Mela li inti rajt dak il-GDP growth, rajt in-number jikber, fih innifsu għalija ma jfisser xejn. It's just a statistical number. U kif jgħidu ġifieri lies, them lies and statistics. Inti taraħ dan din id-dinamika konfliġġenti bejn it-tkabbir ekonomiku u l-kwalità tal-ħajja li jżomm daw tensjoni bejnietom?
narom kważi konfliġġenti. M'għandhomx għalfejn ikunu konfliġġenti fis-sens tkabbir ekonomiku jista' jwassal għal kwalità ta' ħajja kbira. Imma kien hemm studju li saru pereżempju jidher li l-Amerika li pereżempju inti iktar ma taqla minn 50,000 jidher li kienu sabu xi ċifra ma f'kemm eżatt, imma li taqla iktar minn ċertu ammont mhux se jżidlek fil-kuntentezza fil-ħajja. Li kważi li detrimentali għax inti mbagħad tixtri iktar affarijiet, tinkwita l-affarijiet li tixtri, it almost becomes a burden rather than a gift. U n-nies jgħidu probably ħadd jisma' ġifieri inti ħadd ħajtik iktar flus ħadd tgħidlu le. Imma il-verità inti għandek bżonn ċertu punt ta' flus biex tgħix. Iktar ma żżid flus ma jfissirx li inti ħatkun iktar kuntent. Tifhimni? I mean, tarhom ċertu nies li jaqalawlek il-miljuni u jisom imġienen fis-sens jgħixu ħajja mbażurin, jiġru wara aktar flus or whatever. Naħseb Malta għamilna problema li qabbilna l-flus mal-kuntentezza li m'għandhom xejn x'jaqsmu flimkien. Inti studjat il-soċjoloġija, toħxbok is-soċjoloġija, konna ħafna minn daw il-konversazzjoni soċjoloġi, il-ġerarkija ta' Maslow tgħidlek illi irrid ikun hemm rikonoxximent tal-fatt. Il-bniedem għandu bżonn ċertu ammont ta' flus sabiex ma jkunx ansjuż dwar il-flus tiegħu. Issa inti qed tgħid illi jista' jkun li għaddejjin minn perjodu għaw Malta fejn il-flus saru an end of themselves. Eżatt. U nissaponi li għawek ħajibda l-attak fuq il-konsumerizmu. Le, mux konsumerizmu, anzi, il-konsumerizmu huwa li jiġi wara. Sowa, il-konsumerizmu huwa dak li jiġi wara l-nentin tant għandek flus, ma tafx taqbad tagħmel bihom tibda tixtri ċuċati. Thinking li dak jagħmlek kontent. Tifhimni? Il-lati semmi ta' Maslow pereżempju jiena neħraq ħafna li waħda mill-bottom hija li għandek saqaf fuq rasek. Neħara ħafna li dak il-bżonn bażiku tal-bniedem aħna Malta ġibnieh spekulazzjoni u għalhekk ħafna nies spiċċaw barra mis-suq tal-proprjetà għax qed nispekulaw fuq ħaġa li mhix fejn li tispekula fuqha għax hija bżonn bażiku tal-bniedem. Jena li dak mhux m'għandux jintmiss, għamel flus minn fuq ma m'hemmx għalfejn. Ġibnieh letteralment. Fil-verità, parti mill dan il-forsi konflitt li nistgħu niskrutinizzaw huwa proprju dan li qed tgħid inti għax parti mill-mutur ekonomiku tagħna importanti huwa l-iżvilupp. Meta qed importanti ġifieri huwa mutur li jikkontribwixxi ħafna lejn l-ekonomija tagħna. U ma minnix distinction, bej setturi li huma setturi ta' kwalità versus setturi ta' kwantità. Turizmu u l-konstruzzjoni huma setturi li jibbażaw fuq il-kwantità. Fil-waqt li nsemmu l-finanzi, il-gaming, ta' huma setturi ta' kwalità. Mhux bil-fors. Ġifieri f'kollox jiena ġej mid-dinja tal-economics. Dak id-dinja dejjem għandek żewġ affarijiet, għandek il-loss of demand and supply u the law of utility. Ġifieri inti f'kull industrija, il-moment li inti żied xi ħaġa, tittara x-utility hija tieħu minn dik il-ħaġa. Mela kif ħataqbad it-turizmu. Żoltina definizzjoni ta' utility. Utility huwa il-valur li jiena qiegħed nieħu minn dik il-ħaġa kien jgħidlek John, triġġelat. U inti jgħidli iva, bħalissa sħan għandek tiġġelat, u inti tajta utility ta' 100, sa dik x'inhu dik in-number u għalik. Kiltu għoġbok ngħidlek issa hu ieħor John. U kiltu, però ma s-sitt wieħed tibda taraħ naqra żejjed dal-ġelat għax issa tibda jagħmellek uġeħ ta' żaq. Jekk ngħidlek isma' saħħu l-mid-ġelat, mhux tal-li qed iżjiedlek, irid tal-li qed inaqqaslek. So f'kull industrija li aħna għandna, f'kull ħaġa li aħna qegħdin nippruvaw nibnu, il-utility dejjem qed hemmhekk for every increase. Jekk jien pereżempju nisma' illi numru rekord ta' turisti f'Malta. Konna 3.5 million, ġejna 4 million, ħanġu 4.5, qed nantiċipaw dak li kien predicted fuq il-Vision 2050. Tgħid li mhux ħaġa tajba li għandna iżjed turisti, imma qed tiġi l-kwistjoni ta' utility. Għalkull jiena mit-terf turist li jiena żied. Il-cost fuq in-naħa l-oħra, x'qed ikun? Jien qed inġib iktar turisti li qegħdin jonfqu inqas u inqas per capita, jien qed inġib turisti li issa qed ikunu ta' burden fuq is-sistema sanitarja tagħna, għalfejn jekk jiena fit-triq tiegħi qabel kien hemm 20 dar u kien hemm kanna waħda ta' dranaġġ għaddejja mit-triq. U issa dak l-20 dar kollha waqgħu u tal-appartamenti li tilgħin Airbnb. Issa hemm 8 appartamenti u penthouse
9 times 20 jiġu 180, però l-istess kanna tem. Ekku. Kanna ekbar. Di ta' turizmu mill-konverzazzjoni li kelli l-biraħ ma nixtieqx li naqsam wisq, jew forsi ma nixtieqx li dak li jkun mbagħad ma jmurx jara il-poddata ma' Marisa, però tkellimna ħafna fuq il-problema tat-turizmu, ħafna fuq il-problema tat-turizmu. L-istatistika turi dak li inti tissuspetta li fil-fatt per capita qed nonfqu ħafna inqas. Jekk inti tara in real terms bejn 2015 sa issa il-nefqa per capita tat-turist f'Malta hija inqas bi 300 euro. Mhux xajta. U dik m'intix qed tikkonsidra l-increasing cost fuq l-infrastruttura tagħna. Ekku. Jekk jien issa dat-turist qed juża l-public transport biex jitrevilja minn posta l ieħor. U l-istess public transport qed nużah jiena biex immur għax-xogħol. U mort fuq l-istage u issa tliet basis għaddew minn qudiemi u ma bbewniex. Jiena mela jien żiet il-frustrazzjoni, il-well-being tiegħi. Mort tard tax-xogħol, irid jew mmur iżjed kmieni għax-xogħol jew nibqa' iżjed tard tax-xogħol. Għalfejn għaliex tgħidli mhux iżjed basis, però that is not the answer in itself. Infinitudni wkoll ta' kemm tista' kollox huwa domino effect. Jien naħseb din il-kwistjoni tat-turizmu tal-massa hija xi ħaġa li għandha bżonn tiġi indirizzata m'iniex ngħid ejja nwaqfu t-turizmu guys. Ovvjament it-turizmu Malta bil-fors irid ikun. Malta huwa ġojjel ta' ħwejjeġ naturali u storiċi li huma għandna nkunu kburin ħafna bihom u għandna nħarsuhom. Però hemm din ir-realtà, ġifieri wara 2022, ma 2022 Clyde, ma nafx tiftakruhiex di, Clyde kien ħareġ jgħid għandna bżonn nħarsu lil hemm mill-kostruzzjoni, turizmu tal-massa u milli nimpurtaw il-ħaddiema. Kien anke niftakar ammetta. Kien qal isma' jiena kont wieħed mill-arkitetti ta' li konna dit tip ta' ekonomija imma għandna bżonn niddiversifikaw. Jien dak iż-żmien kont għadd dan raġel li wanta prinċipju onest u illi għandu viżjoni li nista' naħseb nikkonkorri magħha jiena. Però mit-2022 l-affarijiet minkejja li kien hemm dik is-sejħa għal xi raġuni żidna fl-appartamenti li bnejna, kull sena bnejna naqra iktar. Żidna fit-turisti kif qed tajt int mela di tal-Vision 2050 tad-daħqu. Da is-sena l-oħra nedew il-rapport ta' 2050 tal-Vision 2050 u sena l-oħra dis-sena stess. Sewa, fiha qalu illi sa 2035 ħajkolna f'Malta 4.5 million tourists. Mela sewwa, sentejlu kellna 3.5, is-sena l-oħra kellna 4, dis-sena id-data turi kollha li ħajkolna 4.5 million. Qegħdin 9 snin iktar kmieni minn dak li antiċipa r-rapport. Issa l-problema edaw illi għaw dan iċ-ċiklu vizzjuż illi inti għandek bżonn tibni l-appartamenti biex ir-rota ekonomika tkompli ddur. Però aħna l-Maltin il-birth rate tagħna hija fjakka immens. X'ħadd trid joqgħod f'dawk l-appartamenti mela daw l-Airbnb li qed tajt inti nimluhom bit-turisti u l-bqija il-lavranti li jibnuhom u jieħdu ħsieb it-turisti. Din hija magna illi ma tistax tieqaf. Din hija magna li mingħajr politika vera ta' kwalità se tibqa' sejrek, se tkompli tespandi, iżjed karozzi, iżjed nies, iżjed stress fuq is-sistema, iżjed proprjetajiet, iżjed svilupp selvaġġ, diment illi xi ħadd ma jiddeċidix illi jisma' minn Clyde, hija għas Clyde mod jisma' minn Clyde. Għas Clyde mod jisma' minn Clyde. Ma nafx, u l-problema hi biex nġibalu għall-elezzjoni illi fil-verità mod nisma' ħadd illi fil-verità qiegħed jara kif jindirizza din il-problema li qed tidwi mas-soċjetà kollha. Mhux talli mhux qed jindirizzawha, tanti qed jippruvaw jaħbuha jitfawha taħt laqqas biss qed jirrikonoxxu l-problema, dik hija l-għar issue niftakar li fl-elezzjoni li għaddiet kien ġa qed jisemma issues ta' overpopulation, konna qed nitkellmu naqra fuqhom ta' daw il-problemi kull sajf bid-daw li jitlaq jew whatever, kien hemm dejjem issues, they were at the forefront. Issa all of a sudden isaqqasi issue, ġifieri l-issues il-kbar huma kemm ħajtik flus il-gvern prattikament. Jien ma nafx inti naħseb segwejta bħalma segwi jiena, ġifieri jiena nipprova nsegwi kuljum u nisegwi li proposti li dak parti minnhom għandhom anke l-lista sħiħa ta' proposti. U x'intu qed taqra minnhom tgħid jien kif ma smajtix fuq in-news
reels li qed nisma'. Għalfejn l-€1,000 jew €1,200 il-ħin kollu nisma' bih imma ċertu miżuri li huma iktar forsi iktar jagħmlu sens in a long term minix nisma' bihom. U naħseb xi kultant taħna tant ġejna poplu nies illi rridu dik l-instant gratification on things illi sfortunatament jekk qed ngħid ara ħanamlu pet scan ġdida tajba. Min ħajġi jgħidlek li ma rridx pet scans ħalli ma identifikaw xi ħadd li forsi għandu kanċer jew għandu xi ħaġa. Imma li inti ddaħħal xi ħaġa issa naw qudiemi fil-bot jew fidejja, ċikulant intuha valur ikbar. Allora anke fin-news it gets more views. U ċikulant anke il-medja qed tippromovi iktar dik il-narrativ. Sensazzjonali. Dajt jgħidlek isma' jekk nerbħu niċċelebraw flimkien għax ħanibatlek €1,000. Hija storja illi sa rbaħt il-jackpot Las Vegas. Taf xi tinsaqsik inti economics studjajt? Ejja. Mela, li xtaqt nkun naf minn għandek, hija meta inti taqbad u tagħti €1,000 il-200,000 fruħ ġo soċjetà ta' ma nafx 500,000 fruħ, 600,000 fruħ kien qegħdin. Però il-produttività fl-istess ħin mhux neċessarjament zitta. Mela. Xiġri hemm effett ta' inflazzjoni. Użgur, inti nibdew mill-premessa li din kienet costed u l-Ministru tal-Finanzi għal-isma li għal-ġol kaxxa u €1,000 għal kulħadd. So nibdew minn hemmhekk illi għadak. X'in jien tajt €1,000 dak li jkun? La dak l-€1,000 ħajkun ġej għajdu la mix-xejn. Alright? Mela din ġiet krejata from zero. Ma kienx hemm an input productivity li jien għamilt, jien just id-dubbajt €1,000. X'ħan għamil bihom l-€1,000? 50 sen ilu kikun nannu tiegħi dak l-€1,000 kien qabad warrabhom kollha tafahom il-bank. Illum the rate of savings to the rate of consumption hija ħafna iktar differenti. So, speċjalment la jien dawn l-€1,000 ġibthom mix-xejn, iċ-chances huwa li jien dawn ħanhom fuqhom. U ħanhom fuqhom f'xi ħaġa li forsi m'għandix bżonna b'mod bażiku fuq it-triangle tiegħi ta' mażlhom hija xi ħaġa li iktar luxury. X'ħajġri li mela jekk jieħanejt taf xiex dan l-€1,000 ħammur bihom weekend break. U ddeċidejt li mmur weekend break. Is-supply ma nbidlitx, demand supply qed tgħidli li jiena f'daqqa waħda u domandi kbar biex dak li jkun għamel consumption ta' xi ħaġa. Però s-supply ta' fejn jien nista' mmur weekend break li sta' għadu mill-bieraħ ħallum, ma nbidilx, ma nbnewx id-doppju appartamenti mill-bieraħ ħallum. Demand supply jgħidlek xiex il-prezz biex isib equilibrium price għandu jiżdied. Okay? Issa, hemmhekk issa ġiet problema oħra lija. Mela jekk jiena dawk l-€1,000 llum infaqthom f'xi ħaġa li tatni good utility, tatni xi ħaġa li żidiet li l-well-being tiegħi in the moment, instant, għax jiena stajt immur holiday, stajt immur nirrasta, mort weekend break, whatever. Issa għaddieħla li dak l-€1,000 jew l-1,200 m'għadux hemmhekk issa. Jiena lest li nerġa' naqqas lura il-quality of life tiegħi li dan il-lussu li għamilt biex infaqt l-€1,000 naqtaw minn ġo ħajti, jew issa daħħaltu u ġibtu bħala parti minn the way I am. Issa jiena għandi bżonnu dan, ma għarax ħan għamel, jew ħan naqqas iktar il-savings rate tiegħi biex jiena infaqtu. Jew inkella rrid naħdem iżjed, rrid naja iżjed, ħan naqqas il-well-being tiegħi minn ħimma l-familja biex jaqlajtu ħalli nkun nista' nonfu. So, for an instant gratification now, jiena qed innaqqas il-gratification tiegħi in the longer term. Xi kultant aħna nħarsu ħafna sam neħerna. Ma fil-każ tiegħi hemm distanza. Kieku inti kont politiku Rob, fl-aħħar mill-aħħar inti tiġi elett. Ekku. Sawa ġifieri għandek dak lan inti, għax mingħajr ma tkun elett ma tistax tigverna. Twax tajt kulħadd, għadni ma ħabbartix. Għal l-bieraħ. Għal l-bieraħ, better jew ġat fajta. Ma rajtux isma' Sallabni. Isma' minn għadu forsi ma raħx, għamilt podcast tajjeb ma' Robert fajħabbatna naqra idejat fuq konsumerizmu, kapitalizmu, xjenza, rigorozità
fix-xjenza. Anomija. Ġajl, jekk qed tara, jekk qed tissegwi. Tiftakar konna għamilna tiflil ma' David fuq is-sistema elettorali u kif taħdem il-sistema elettorali tal-votazzjoni tagħna. Importanti li nerġgħu nibdew nixxerja dak. Jekk mhux qed tara xi ħadd jista' jgħid il-ġajl, jew insomma fakruni għadha fil-għodu biex ngħid il-ġajl. Għax kien podcast importanti ħafna illi wieħed jifhem insomma kif tħaddemna għal-vot. Kont qed insaqsi illi inti ovvjament trid teleġi ruħek u jekk inti taf li dawn l-affarijiet jaħdmu. Jew almenu għal jisna qed naqblu li għalina ma jaħdmux forsi daqshekk. Però hemm parti sostanzjali tal-poplu li forsi taħdem miegħu. L-għażla tiegħek xi tkun? Le, għara jiena personalment x'nara jien il-gvern għandu jkun dak li jara x'inhu l-aħjar għall-popju tiegħu. Issa, again, hemm conflicting interest. Bejn x'taħseb li hu l-aħjar u x'jaħsbu n-nies li huma l-aħjar jafu li huma affarijiet differenti. Imminti il-gvern ġrabi nara ħisu l-ġenitur tal-pajjiż sewwa. Inti bħala ġenitur taf li hemm ċertu affarijiet li t-tfal tiegħek dak il-ħin mhux se jogħġbuhom, imma taf li huwa tajjeb għalihom, taġid għalihom in the long term. Sewwa, issa għandu l-gvern ikun ġenitur tal-poplu, alright, forsi tinstema kera, imma in a way, jekk inti tifhem il-moħtar minn dan kif jaħdem li jekk jien ħantik €1000, inti taqbad tudber baqhom. U forsi tgħid li kulħadd ħajber baqhom, le mhux kulħadd. Ma allura mhux forsi naħseb għal dawk in-nies li mhumiex daqshekk tidher tinsema kera kapaċi jaħsbu għalihom infushom u x'inhu l-aħjar għalihom infushom. Mhux kapaċi jaħsbu fit-tul jew ma jfux l-investimenti pereżempju. Anke forsi l-edukazzjoni tkun naqshithom xi daqsxejn. Eżatt. Ġieli naf li Malta żgur għandna problema ta' financial literacy, hija nibda minni, ġifieri ta' kemm jimbaħnan li badni kemm blajt kont tat-taxxa tal-bliegħ fuq żball ċuċata bla sens għax ħadd mallimni d-differenza bejn married rate u single rate. Fin hija taw bil-PhD nammetti li għamilt l-iktar żball bla sens fid-dinja. Anyway, ma biex tara kemm imnaqsa l-financial literacy f'dal-pajjiż. Allura per dak il-flus, l-inflok inti jomlok a one time off. Ninvesti jomlok. Il-gvern jiftaħlek investiment, jek l-isma jintfajtlek daw €100 biex tibda inti tinvesti ħataħsiblu għal-futur. Issa kxaħt għandu 20 sena jgħidlek il-listi għan dawk l-€1,000 vera nistanu zom. Issa, verità jek dawk l-€1,000 jek tibda tinvestijom issa u bil-mod il-mod over the years ġana fuq kemm importanti li jkollna private pension. Il-gvern stess għalna kemm importanti li taħsbulu għal-private pension. Nitfaħħomlok f'pensjoni ħalli inti għandek xi ħaġa tibda bil-mod il-mod tinġema u pereżempju jekk għandek flus, ma tihomlokx issa, inti jomlok ġo dal-pensjoni li ħadd xi darba ħadd gawdihom. Tifhimni? To be fair, diġà kien hemm ċertu inċentivi li over the years u anki ġifi sal-aħħar sena qegħdin jitlu pereżempju l-għana fil-budget l-għaddi ta' qabel il-gvern kien semma li ħajibda jagħmel il-second pillar pension li għal-workplace pension għal ħaddiema kollha tal-ċivil. U edha fil-liġi, ma nafx kemm hija forzata, illi suppost jekk inti bħala impjegat tmur fuq l-employer tiegħek u tgħidlu jien nixtieq nagħmel second pillar pension, workplace pension, u obbligat, l-employer obbligat li joffri jilek. Ġifieri. So, għalfejn kien hawn dan il-push fuq il-dak, għax aħna nużaw bħala pajjiż għandna il-first pillar pension li għal-bolla li nħallsu jiena u int fuq il-payslip tagħna u li tħallas inti l-employers tiegħek. Dik il-first pillar pension illum għadha sostenibbli issa, però 20 years oħra xi ħaniġu aħna ġon fit qabilna biex noħduha. Inti ġieli l-qajt microphone. ħajkun għatem dik il-ratio, inti semmejt ħafna l-overpopulation tagħna, però ir-realtà li ħafna minn dawk qegħdin iħallsu l-bolla għax qegħdin jitħallsu hawn Malta. Hawn Malta qed jagħmlu ammont inqas minn 3 snin 4 and they move on to their next job. U aħna bħala pajjiż benefikajna minn dik il-bolla biex baqgħet hawnhekk fil-pot komuni. Il-second u third pillar, il-second hija l-workplace u third pillar pension hija dik li qed tagħmel inti bħala private pension. Illum il-ġurnata jien naħseb li huma xi ħaġa li ġiet neċessarja li wieħed għandu jaħseb fuqha. Però mhux easy inti titkellem ma' dak li jkun biex tgħid isma' ibda ħseb għal 40 years from now. Tant hija xi ħaġa l-bot.
nixtieq illi nirrimarka xi ħaġa dwar li attenti. Għax inti qed speċta il-politiċi jew il-gvern għandu jkollu dan l-irwol parentali fil-ħajja tal-ċittadin. Ma nafx kux eżattament preċiża u korretta, però jiena niftakar żmien, jew niftakar naqra, pereżempju dwar mintof jgħidlek hemm bżonn li nissikkaw iċ-ċintorin. Kien iżomm id-disciplina. Jien niftakar nara mass meetings ta' Edi fil-akadami joħroġ l-udjenza tervilla, kaos, banners u sejjer importanti illi t-taxxa titħallas kollha. Speċta daw l-affarijiet illum il-ġurnata il-politiċi qas joħolmu li jgħiduhomna għax issa drajna li jibqgħu jtuna, però issa sa punt li l-ħaqna saturation li f'dan il-punt jekk mhux se jkun hemm adult li jgħid isma' gaj gawdejna u morna tajjeb, imma issa rridu naraw kif ma jkollniex overstimulation tal-turizmu, overstimulation tal-proprjetà, overstimulation it-traffiku it-traffiku. Kull elezzjoni nisimgħu metro, le, train, subway, le, monorail. U qatt ma jaslu għan, għax mhumiex fattibli, mhumiex viabli, għax Clyde Karwana jaf x'inhu jgħid illi finanzjarjament din ma tagħmilx sens. U t-tieni ħaġa, għax meta niġu għat-trasport, il-trasport huwa case in point ta' dali jtnajt. Mela trasport, da fit-2020 minn għalija forsi jekk Mirko jisser riċerka, ġibna balla esperti minn barra biex jgħidulna isma' xi tridu tagħmlu fuq it-trasport. Ġibnihom insejt minn kien il-Ministru dak iż-żmien, x'ħan għamlu fuq it-trasport. Orajt, tuna ċans. Għamlu sena daw jirriċerkaw, jfittxu insomma, u ħarġu bil-konklużjonijiet. One, hemm bżonn illi il-parkeġġ il-Malti jibda jħallas għalih. 2, ħajkun hemm bżonn li ċertu żoni ma jidħlux il-karozzi. 3, hemm bżonn li niddiswadu l-Maltin milli jużaw għalfej. Għax inti meta għandek l-arterja daqsik, għal xejn tifqaħħa b'xeba xaħam u mbagħad twessa naqra l-arterja, twessaħħa naqra oħra, twessaħħa naqra. Fl-aħħar l-arterja tisplodi. Però x'in il-problema? Li meta kelli il-Chris Bonnet qudiemi, u għatlu smaħtlu ma inti dar rapport fit-2020 rajtu. U mbagħad rġajt saqsejt l-istess mistoqsija għall-ex-Borġ għax da ir-rapport sar fit-2020. Mbagħad reġa' sar update jew fit-2025 fejn bażikament qalulna isma' l-affarijiet kollha li għadnilkom fit-2020. L-istess. Għatlu lest illi pereżempju il-Malti jħallas biex jipparkja li aħna ma nemnux f'dik it-tip ta' ma fl-aħħar mill-aħħar bro, ma xil-aħbeġ ħlejtu l-flus biex iġibu l-esperti biex jgħidulek. U tu, jekk mhux se jkollkom arbejnietkom il-gazz illi tajdu l-Maltin il-verità, mela rajt mela il-Malti ħajerġa' għatta ġurnata wara oħra frustrat u nkazzat għax weħel fit-trafik. Għax int ma tixtajlu l-verità. Digi, għanna l-ġenitur kif għattinti d-divorzjat li l-tfal ġast irrid jagħmlhom kontenti mingħajr ma actually jedukom, tista' tara mis-sistema edukattiva tagħna kemm għadha lura. X'tara li għadu lura fis-sistema edukattiva anti? Li again ħafna buzzwords noduntukom Illum kien hemm artiklu fit-Times. Noduntukom tablet, il-verità li s-sistema edukattiva tagħna one it needs to shift greatly from knowledge based to skill based. Ġifieri għadna tnalmu affarijiet ta' decades ilu l-mannix għalfejn għalmuhom. U anka l-sistema tal-assessment. Ta' tantem affarijiet fis-sistema edukattiva tagħna li għadhom iridu jilaħqu mal-modern workplace. Li, again, ma bej forsi teachers maħniex qed niskiljawhom sewwa. Fl-era ta' AI forsi għadna naqak kmieni ma nafux kif sa jaffettwa. Imma again, il-sistema edukattiv titlaħħaq mal-żmien li qed ngħixu fih u mar-realtajiet ta' jobs li għandna. Ir-realtà llum kważi kważi li jaqbillek ma tmux l-università. Isma' proposta waħda li jogħġbitkom. Tal-parental leave naħseb Tal-parental leave bla dubju. Le, isma' kien hemm proposti tajbin, ħafna pereżempju tal-mental health index in principle naqbel miegħu, immens naqbel miegħu, imma again kif għal David, iżid buzzword jew vera ħanamluh. Mi ħajamluh, mi ħajoditjaħ, ħajoditjaħ il-gvern stess jew ħajkun auditid minn xi ħadd indipendenti. Il-verità hi idejat tajbin hemm, l-implementazzjoni tagħhom hija l-issue. U again, li mhux ġast idejat, what's the end?
x'inhu l-iskop aħħari ta' d-idejat? Għaliex x'irdu nagħmlu? X'nifmu b'kwalità tal-ħajja if we come back to it, ġifieri, x'nifmu b'mental health if we come back to it. Daw kollha affarijiet li unless we go on basic principles u inti tieni d-definizzjoni sa xi tajt biha di u fejn tittasal, jien ma nafx inti ġast timlini xemma jew actually qed tittini xi ħaġa sostenibbli u tajba. Inti kont għat li il-gvern huwa l-ġenitur. U hemmhekk naqbel miegħek, però inti qed huwa l-ġenitur taċ-ċittadin. Il-gvern huwa il-ġenitur ta' Malta, tal-pajjiż. Issa, xi kultant biex inti tkun il-ġenitur ta' Malta, ifisser li f'xi ħin inti għamilt deċiżjonijiet illi ma' xi individwi jista' jkun li ħadd istona. Ġifieri jekk jiena ġenitur ta' familja u qegħdin ngħidu isma' jien nixtieq li t-tfal tiegħi huma kuntenti, okay? Però jekk jiena mort u xtrajt borza ħelu u ġadbit intihom il-ħelu biex dawn qegħdin kontenti issa. At some point, jew ħajsbċa l-ħelu u dawn jiġilhom withdrawal symptoms kbar. Jew inkella kien hemm sugar crash kbira. Issa uża l-istess idea, però on a wider scale. Jekk qed ngħid isma' aħna ħanatu inċentiv finanzjarju u wiex dirett jew wiex bħala parti ta' rifużjoni ta' taxxa. So nitnellhom b'xi mod jew ieħor semmew xi ħaġa jew oħra. Illi in principle int qed tgħid għalfejn qed nagħmel hekk jiena, mela hemm raġuni għalfejn. Però minflok jien issa tajta b'mod dirett, jekk jiena mort fuq xi ħaġa li issa nista' ngawdi jiena bħala familja, bħala Malta, u jiena għamilt użajt dak l-inċentiv fla flus biex żitt l-iskill tiegħek, biex inti forsi bdejt hobby. Ma jinżitt il-well-being, ma qed ngħidlek isma' jekk inti dal-flus ħaton fuqhom f'dawn it-tip ta' infiq ħaton fuqhom f'dawn l-affarijiet. Hemmhekk jew hemmhekk ħantihom lok, ħan inċentivak, ħanħallsek għalihom jiena, jew almenu b'xi mod ħantik xi rifużjoni ta' taxxa. Illum kien hemm artiklu illi the average Maltese fis-sena oħra xtara 3 kodba. 3 books. Stajna nafna xettajt, tajt speċal stajna ninċentivaw iktar xiri ta' kodba per eżempju. Għalfejn għax ix-xiri ta' kodba qed ifisser li inti dak li jkun ara iżjed, tgħallem iżjed, ġie iktar informat, forsi b'dak li qara tgħallem skill. Forsi b'dak li qara kien kapaċi jieħu promotion fuq ix-xogħol għaliex tgħallem fuq l-area li qiegħed fiha hu. Forsi b'dak li qara seta' uża f'xi ħaġa li hija mhux finanzjarja, mhux monetarja. Forsi jiena tallimt kif nagħmel il-hobby tiegħi, allura il-well-being tiegħi huwa aħjar għax sib xi ħaġa li nista' nkun iktar free fiha. Perhaps għandkomx baż nitkellmu ftit fuq it-trasport. Fuq xi trid. Mela, illum inti għaddejtilna link fil-ċetta dejtieli, nas fuq il-WhatsApp għattili, li l-gvern ħajamel dan il-mobility wallet, li mux tal-li mux se tħallas għal trasport pubbliku, imma se jħallsek biex taqbad it-trasport pubbliku. Jien xattuku ħafna dwara, nasab letteralment ħariġu fl-idjoma Ingliża li hija you couldn't even pay me to take the bus. Għax il-Malti il-problema tiegħu mhux li ħallas euro, 2 euro biex taqbad tal-linja. Jiena qas għandi karozza, bro. Jien m'għandix karozza, jiena nimxi sija kuljum, satej kuljum mid-dar għax-xogħol u ġieli nipprova naqbad tal-linja u ġieli naqbad taxi. Sintendi, ma tistax taqbad taxi l-ħin kollu kuljum għax sempliċement mhijiex sostenibbli. Però tal-linja l-inqas ħaġa li nuża, nippreferi nimxi. Jiġifieri jiena, pereżempju, jiena għandi l-kunjati li joqogħdu il-ħamrun. Nippreferi milli joqogħdu l-ħamrun, però qed ninżel l-imsida biex naqbad tal-linja għal taslima. Bro, nippreferi nimxi għamil ħamrun. Nippreferi. Issa il-mixja mhix waħda pjaċevoli, għax il-mixja hija darġan, bro. Jiġifieri il-mixja tħaħen ġo fik, storbju, l-affarijiet kollha assoċjati, imma meta tmur biex taqbad tal-linja pereżempju mill-imsida,
il-ħin kollu fullata, kulħadd fuq xulxin, rispetti ta' xej. Kif dejtajt inti, waħda wara l-oħra mimlija, nippreferi għall-inqas inħoss li miexi u sejjer ximkien, milli anka jkollok it-tifla miegħek men, kollok xi tlieta minn nies fuqha. Mhux fattibbli. Jivri, ma tħallasnix biex nitla fuqha, nippreferi nqatta nofsija, 3/4 sija, whatever, nimxi, forsi ngħid kelma iktar b'mod relax, milli naqbad tal-linja. U ma naħsibx li jien kon ngħix Londra. Londra hija ħafna iktar iffullata minn Malta. One. Tal-linja jekk tajlek ġejja 12:56, ġejja 12:56. Two. Meta tal-linja tkun full up, tal-linja tkun full up u jgħidlek li full up u tistenna ta' waraja. Imma ta' waraja mhux misteru meta tasal. Le, isma' 12:59. U taf li 3 minuti oħra, u inti tista' tagħmel tista' tippjana. Tista' tippjana, it's reliable. It's reliable. Il-problema hi li ma nafx, isna tal-linja ma mill-njom xal-Maltin, jiena nħoss. Tal-linja nħoss li għamil-njom għal-third country nationals biex l-employer ma jkollu xal-fejja għal-trasport. Għanni xita kultura li ħana addicted mal-karozza u kol, dik hija problema li għagħen. Imma anka li minix addicted mal-karozza, kemm il-mara ma nix karozza, ma nix tip ta' kif tajt, l-inġibu l-status għax għandi karozza. Xej minn da, waqqas il-kumdita li rrit nipparkja qoddim kont ngħix l-Ingilterra u drajt bġili timxi 20 minuta biex taxra l-imkien. Normali. Imma ma taqbadix bro tal-linja. Ma taqbadix b'mod konsistenti. Għawdex differenti għaliex tal-linja għawdex hija kollox ċentrali, kollox ġi ġarrabat u raġa ħareġ minn ġarrabat. Jien noqgħod ir-rabat għand ħafna affarijiet miegħi għax-xogħol nistamur bil-mixi u ġieli mort. It-tifel meta jkollu affarijiet, it-tifel għandu 14, meta jkollu affarijiet li dak, jekk qed jippjana madwarhom, kapaċi jaqbad tal-linja, kapaċi ġrura, għandu l-kard u l-mandu ta' tiegħu. Però ġieli ċert affarijiet, peress li mbagħad tal-linja huma inqas frekwenti, il-mod kif ħad ippjana ħajkollok ħafna iktar ħin ngħidulu moħħli. Ġifieri jekk dan rid imur għal lezzjoni tal-privat, li ħajmur hemmhekk 3/4 qabel, jew inkella ħajmur kwarta tard, għaliex tal-linja darba kull sija, ma tagħmilx sens, għaliex jew ħajqgħod hemmhekk taħares 3/4, dak il-ħin jużaħ ħafna aħjar. Il-ġimgħa l-oħra tlajt bit-tfal tal-Scouts Malta, kellna attività ta' ħant ma' Malta kollha. Fejn użajna tal-linja, naħseb qatt ma użajt tal-linja daqshekk jiena. U qegħdin il-ħamru nistennew baż ġejja mill-belt biex toħodna r-Rabat u l-Imdina. Però ġifieri fi minnhom għaddit bass mimlija, baqgħet sejra, għaddit bass oħra b'xi mod tlajna, it-tlet stops ta' wara ma waqfitx. Mela kien hemm nies qegħdin jistennew biex jitlu fija, għaliex tarhom li ħarġu idejhom. Issa, aħna konna qegħdin attività tal-Scout, ġifieri għaliex badnin u batta wara ma kienx ħadd dik id-differenza, imma jekk dak minn kien fuq l-istage rrid imur għax-xogħol issa. Ħajkun hemm effett kollaterali fuq il-biċċa tax-xogħol għax jekk dan mara x-xogħol u mara tard. X'iridu nagħmlu taħsbu biex il-Malti jerġa' jibda qbad tal-linja? Forsi jerġa' mhux il-verb korrett naħseb għax qed immur lura fil-passat hija meta kont adolescenti wkoll naqbad tal-linja. Imma biex il-Malti indaħlulu l-kultura, tidħol il-kultura Malta illi nibdew naqbdu tal-linja, x'taħseb li għandu jsir? Tkun servizz reliable li b'xi mod huwa aħjar mill-karozza. Fis-sens. Jekk inti għandek dedicated, sa tiġġarna fuq l-impossibbli, ma għandek dedicated lanes għal tal-lidja. U inti taf li jekk jiena di bżonn imur x'imkien tal-linja ħaddum daqshekk. Jien naf li ħanasal dak il-ħin. The problem is reliability. Jien naqbad il-vapur ta' għawdex kull-jum biex naħdem għawdex. To a certain extent it's reliable. I won't say it's the most reliable, but to a certain extent it's reliable fil-vapur. Issa l-problema għet issir oħra u issa għamlu proposta li vera d-bezzani, di li għamlu proposta tal-passiġġieri jitilgħu b'xej. Għalija bomba xien nitla passiġġier kieku il-transport kollu tiegħi b'xej. Imma jien kelli kemm il-darba problema li nasal passiġġier għal fuq il-vapur jgħidli full up. Passiġġier mhux karozzi. Għax il-vapur għandu limitu kemm jista' jtella nies. Ħabba insurance u hekk u mhux l-ewwel darba li wasalt 10 minuti qabel jitlaq il-vapur jgħidu li mimlin. Jien naħdem għawdex. Narhom tilajn mimlin, turisti u ma ġej ħażin turisti tgawdi wkoll jew ħafna xjuħ peress li kollox b'xej jitilgħu lek ġurnata għawdex għall-gost, imma jien tilgħu għall-xogħol.
u m'għandi ebda tip ta' priorità fuqhom daw in-nies. Teħni, u jiddispjaċini ngħid li kemm il-darba l-Awċin għandhom ħafna xi jaħdmu għawdex irdu jinżqgħu x'minn għawdex irdu jinżlu Malta. Għal Maltin li jaħdmu għawdex, tieħu żikk. Meta kien hemm Il-minoranza l-problema. Ejja, meta kien hemm dik is-storm u niftakar il-vapur waqaf xi jumejn u kien hemm xi Awċin kellu jorqdu Malta, il-gvern irrifandjhom. Kienu ħafna Awċin li raqdu għaw Maltin li raqdu għawdex, dawk ma ħadux refund ta' xejn. Ġieli m'għandi xejn kontra Awċin, nifhimhom kompletament li huma. Eżatt li huma ħafna iktar dipendenti fuq Malta milli Maltin fuq għawdex, imma dik id-dikotomija tinkazzani naqra, imma almenu s'issa l-vapur ta' għawdex huwa quite reliable. You need il-ħajja nħobbuha predictable aħna jiena rrid li jekk nagħmel ċertu xi ħaġa naf l-outcome tagħha. Ma għalfejn taħsbu li mhijiex predictable f'dan il-punt. Tal-linja? Għalfejn, fis-sens illi. Forsi taf meta ħataqbada m'għandekx idea meta ħatasal bit-traffiku ta' Malta. Le, nifhem id-definizzjoni ta' unpredictable, nifhimha. Qed nistaqsi x'hemm bżonn biex tiġi predictable għax fl-aħħar mill-aħħar qed ngħidu għandna ħafna flus. Dedicated lanes. Biex inti taf li di tal-linja mhux se tkun affettwata mill-rush hour, pereżempju. Ħalli inti mbagħad tippreferi tal-linja fuq il-karozza tiegħek. Biex ikunu ċari tal-linja qatt ma niftakar dependibli Le, ma qatt meta konna tfal. Qatt ma kien hemm dik il-problema mbagħad ta' traffiku li għandna llum. Allura fejn at most kont 10-15 minutes tard. Illum tista' tkun tard daqs. Ma tafx meta ħataqbad tal-linja x'kif qed ngħidu taf tasal mimlija. U tu ma tafx kien ħaddum biex tasal. Ovvjament hemm miżuri li se tagħmel imma huma xi kultant politically suicide, fim tiġifieri jekk inti qed tgħid mela biex jiena ninċentiva tal-linja irrid innaqqas il-karozzi li hemm fit-triq. Tista' tagħmel miżuri biex intnaqqas il-karozzi, però f'dabi qed jinvolvi li inti qed tolli To be fair, provaw għaddi. Liċenzja taxxa. Tolli l-miżata biex inti naqqas again, demand supply. Li kien parti minn dal-proposal ta' transport report ta' 2020. Però politically, fimt, it will sting, għax inti l-moment il dak li kun messajtlu mal-komdita. Mal-komdita. Mal-komda. Għax daħos li kważi daħħalna fija, daħħalna f'moħħna illi jakkomda, imma fil-verità hemm opzjonijiet oħrajn li rridu niddeċidu fl-imkien li ħanuħduhom dawn l-opzjonijiet oħrajn, inkella iktar ma jmur iktar ħanaħlu l-ħin fit-traffiku. Per esempio, opzjoni oħra kienet jew xi ħaġa oħra li kienu wissewna li għandna bżonn nagħmlu li anke tneħħi il-parking spaces minn nofs biex tagħmel spazju inti għatta bus lanes, biex tagħti spazju għal iktar bus lanes. Speċta no free lunch, jgħidu bl-Ingliż, no such thing as a free lunch. Anzi, dik gravajnija situazzjoni għax daħalna third option, hemm il-karozza hemm tal-linja u issa għaw il-bolts. You know, daħalna third option which makes the better worse, għax għaw kemm xi 5,000 white plates fi triq. Insejt kemm n-numru, Mirk, tista' saqsih il-Gemini kemm għandna white plates. Xi ħaġa kien, ġifieri li daw il-ħin kollu qed iduru, ġifieri daw they are pure traffic, għax dawn qatt ma jitfgħu lek ġemp, daw il-ħin kollu jduru għaddejjin, ġifieri daw they are just traffic. So they're making the situation worse. 5,000 għandu raġun. Ġifieri. U ma karozzi f'Malta u ħafna iktar. Le, definitely. Għadna b'dik ir-rata li jitlu jiena jidher li f'Malta jitlu karozzi fuq it-toroq bejn 20 u 40 netti kull-jum. Xi 34, 36. L-aħħar numru 36, imma jossilla. Per eżempju, meta kont għamilt kaxxaturi fuq traffiku kienet 60. Umbat naqset 40, umbat terġa' titla, ma bħalissa qiegħda 36 kull-jum, ġifieri. 25 li stajt insib. Ma nasab dik l-iktar waħda reċenti, għax m'hemmx għalfejn tkun updated. 454,000 cars. Eżatt, ġifieri inti għandek jekk irridu morru lura għall-analoġija tal-arterji, inti taf li għandek l-arterji mimlijin kolesterol u xaħam, u t-tweġiba tiegħek hija għal żmien kellek li jimburċ li kienet jgħidlek ma jimpurtax ħanwessaw lek l-arterji, issa fejn wessaw l-arterji maġbaqa għadna tniklu l-kolesterol u xaħam u f'xi punt qed nistennew infart. Il-verità at the moment forsi ma jinħassda. So, forsi l-exercise tiegħi bord ħadem ftit. Anyway, għax naf nies ħafna nies li jgħidu li 700 miljon. Ekku, imma kemm hu sostenibbli, ġifieri jekk inti jekk għandna 30 kuljum, forsi għandna sentejn tlieta oħra li mhux qed inħossu
tifhimni? Li qed nagħmlu di l-problem politika Malta u forsi politika tad-dinja it's kicking the can down the road. Tifhimni qed nikkreaw problemi għat-tfal The problem tal-futur. with democracy, we need to bring back dictatorships. Dim mhux ħallu fit-traffiku fili. biss. Jiġifieri, pereżempju, l-iskola fejn imur it-tifel hija skola ġdida mbniet from scratch. U fuq il-pjanti oriġinali, ġifieri kien hemm li din ħajkun hemm klassijiet, ġifieri li dawn kellhom 3 klassijiet jew 10 klassijiet f'kull sena, u sa jkun hemm mal-4. Ġara li sakemm ġew biex jitlu, sakemm din saret li għadda ammont ta' snin, tant kibret l-iskola u tant bdew iżidu mbagħad dak li l-ħab li jkunu dawn l-istudenti li qegħdin f'dak it-transition qabel ma jitlu mainstream kunu barranin. Illi dawn kif daħlu ġo l-iskola diġà bil-klassijiet kollha mimlijin. Allura inti ġejt f'xi ħaġa li suppost kellek buffer, kellek gap fejn nista' nikber. Ġara l-istess l-isptar. Sakemm ġejt minn punt li ħan nżid wing ġdida l-isptar, sakemm tlestiet u sakemm wasalna, ġejt illi isma' diġà mhux biżejjed, diġà għandi bżonn iżjed. U fit-toroq naħseb ġara l-istess ħaġa. Illi mill-day one tal-pjan sa xejn din inqata tal-żigarella u ġiet miftuħa, l-andament inbidel totalment u ġiet diġà kważi obsolit. Allura inti m'intix qed tara differenza x'int qed tgħid fejn kont bajt, kif għattint kieku ma kabbartiex, kieku l-infart ħadni ħafna qabel, imma li inti m'għandekx breathing room erġajt u ġejt eżatt dak. U xi kultant hija il-problema li inti kellek a fast growing economy. Nerġgħu għall-ewwel mistoqsija li kellna fil-bidu, x'in semmejna fuq il-GDP. Mhux tajjeb l-ekonomija qed tikber, iva tajjeb, imma xi kultant for it to be better, it needs to grow at a slightly smaller rate. Biex inti l-infrastruttura qed inti ċans tlaħħaq miegħi, mhux it's always catching up u l-moment li ġiet catching up diġà għandi bżonn nerġa' kick the can, fimt, down the road. Ekku. Isma, qed jafas naqra l-ħin għax qed ngħaddi għat-tifla misfin dal-waqt. Nixtieq però nistaqsi jekk hemmx xi ħaġa illi xtaqtu illi f'din il-kampanja elettorali tismgħu aktar dwarha, però s'issa ma smajtux. Ta' traffiku definitely problema. Jien nixtieq nisma' iktar fuq how we were future-proofing the country. Fis-sens kif jekk jaqala xi ħaġa, Malta sejra tajjeb. U għalija the key is to move away from any economic, I guess, system that bases itself on quantity. Hija ġennata li ngħixu ġo pajjiż żgħir, wieħed mill-iżgħar pajjiżi fl-Ewropa u rridu nibbażaw ekonomija bbażata fuq il-kwantità, ġennata. Meta ġa għandna affarijiet li huma ta' kwalità, għandna l-gaming, għandna l-financial sector, services, Avjazzjoni, avjazzjoni, marittimu, ma smajna xej fuq dawn l-affarijiet. Semiconductors. Ħankun onest, naħseb minn żmien il-nazzjonalisti 12 years ago. Did we get a new industry that is a quality industry? This is not ġviri biex nagħmel xi jibda reklama għal-nazzjonalisti. Industrija ġdida, għalfejn m'intix qed tħares lejn l-industri li għandek u kif we can nista' nġibhom iktar ta' kwalità. Jiena xi ħaġa li għaddi ma rajtx sissa illi li dawn kull min kien għall-politika ftit għadni rajt modi fejn setaw iħabtu l-idejat tagħhom kontra xulxin. Ġifieri debates ma jeżistu kważi imkien. Jidir li tisiru d-dibattiti fuq il-PBS. U xa tisiru d-dibattiti fuq il-PBS. Wieħed bħalissa. Le ma ħażin dak karaw da. Ġifieri però nixtieq nara iżjed, nixtieq nara lil-min hija li ħareġ u l-qoddim għax mhix xi ħaġa faċli toħroġ għall-elezzjoni, ġifieri, għaliex inti you're putting yourself out there ġo pajjiż li huwa li kulħadd jaf il-kulħadd, ġifieri ma nimmaġinax li l-ħajja ta' politiku hija ħajja faċli. Però jiena li rrid nażel li meħan nivvota.
Mhux biss bħala partiti ma anke bħala individwi li fl-aħħar mill-aħħar nixtieqhom jirrappreżentawni fil-Parlament. Tajjeb li jiena qiegħed nara il-views tiegħek fuq dawn il-proposti fuq ċertu affarijiet li xi ħadd iġi biex jitkellem fuqhom, ġifieri huma xi ħaġa fl-arja jew hija xi ħaġa iktar dak issa jiena forsi xi ħadd li infittex iżjed id-dettall. Okay, ġifieri forsi naqra stramp jiena. Ifhem, mhux m'intix stramp, naħseb li għaqli ħafna fil-verità, għax inti l-mistoqsija li trid twieġeb għalek innifsek hija li huma l-policies li meta jiġu attwati dawn ħajwaslu biex il-ħajja tiegħi u tat-tfal tiegħek ħajkunu aħjar. Mhux qed twieġeb mistoqsija sempliċi u mhux qed twieġeb mistoqsija frivola. Jiġifieri, meta ikun hemm proposti li jaslu sal buzzwords, jien x'ħajkolli nagħmel bro, jien ħajkolli nieħdok fuq il-kelma. Jiena ħajkolli ngħid ara kemm hu gustuż David u le naħseb nafdaħta, naħseb jirnexxielu. Jew inkella Robert Abela jiġi fil-każin ħalli nsaqsuh il-proposti tiegħu direttament u b'mod deliberat u mirqum u dettaljat jekk humiex kosted, kif ħajt jarhom ħajt jiżviluppaw fit-tul u dettalji kollha. Lura l-David. Jiena jew ħanajtek il-dibattitu Malta naraħ pittost mhux ta' standard. Inħoss illi anka għax ir-riżorsa ġurnalistika f'Malta hija m'hemmx men. Aħna m'għandniex biex naħdmu, ġifieri l-ewwel għadd isma' il-ħajja ta' politiku diffiċli vera. Però isma' il-ħajja ta' ġurnalist. Jiena ħdim fi newsrooms, jiena naf ġifieri li tkun ġurnalist u biex tlaħħaq trid tagħmel 6-7 stejjer f'ġurnata. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Tidħol f'dak id-dettall kollu, tifhem mela filli qed nagħmlu artiklu fuq il-futur tal-avjazzjoni f'Malta, mbagħad ta' wara inqabad dak jaħsel il-flus, u mbagħad għaddiet liġi ta' min jafx tal-ippjanar, u inti supposta tikteb fuqhom kollha dawn l-affarijiet. Donet ma tistax tkun espert fihom kollha. U anke jekk inti bniedem intelligenti u hemm pereżempju jgħaddili minn moħħi Mark Lawrence, jgħaddili minn moħħi Jacob Borche, Bertrand, hemm. Però fl-aħħar mill-aħħar il-bandwidth tiegħek bħala bniedem, bħala moħħ fiżiku, kemm tista' titfa' strapaz fuq f'ġurnata waħda. Jiġifieri, u dan kollu biex ngħid, illi parti mir raġuni għalfej kultant id-dibattiti f'Malta ma jaslux għad-dettall u tismagħhom tajt istramil se nismagħhom jitkellmu ma essenzjalment ma naħsibx li ħadd ħafna minn din. Huwa ankax il-ġurnalist jekk pereżempju tisma' ċertu ġurnalisti Ingliżi, taf ġili jagħmlu għandna ġimgħatej jippreparaw għall-intervista waħda ta' ġimgħatej, taf kemm jagħmlu riċerka, ġifieri kunu tim ta' ġimgħatej jekk taraw pereżempju Frost versus Nixon, rajtuh? Rajtu kemm damu biex jippreparaw il-grilling ta' Nixon. Malta le, Malta. Ejja bilħaq, fl-erba' għand il-bonet u jien 3:30 aħjar nibda. Kif jista' jkun, bro? Kif jista' jkun? U naħseb illi torbot ħafna mal-edukazzjoni, illi aħna għandna bżonn fis-sistema edukattiva indarru tfal ikunu ħafna iżjed kritiċi u jiddibattu l-idejat mingħajr ma joffendu l-xulxin. Xi ħaġa naturali ħafna illi inti tkun f'kuntest taqsam idea, xagħti jgħidlek l-idea ħażina u inti għax dik l-idea tkun l-batta mal-ego tiegħek tgħid qed joffendi lili. U f'daqqa waħda sa Robert ma jaġobniex għax għandna kritika l-idea. Dawn l-skills Malta sissa ma naqsmuhomx ma tfal tagħna u għalhekk it-tribalizmu huwa daqshekk b'saħħtu għax aħna flok qed niddibattu l-idejat, qed niddibattu l-identità tagħna li huwa li il-peace emozjonali fuq huwa ħafna ikbar. Allura hemm bżonn ta' iktar investiment minn naħa tal-gvern ġifieri xi ħaġa li anke ġili tkellimt mal-politiċi kemm hemm bżonn li ninvestu iktar f'ġurnalizmu ta' kwalità fuq ix-xandir nazzjonali, training għal-ġurnalisti, l-ġurnalisti li jagħmlu ċertu xogħol jingħataw ċertu riżorsi, dan affarijiet importanti ħafna. U li kollok popolazzjoni
li tkun kapaċi taraf bej dibattitu tajjeb kif qed tajt inti. Ġifieri għax da kollu biex ngħidlek li inti stram, bro. Li forsi inti forsi ahead of the fucking curve qed tifhimni. Bej dibattitu tajjeb u dibattitu medjokri. Jiena involut fl-Scouts u mhux f'direzzjoni li kien hemm 2022. Kont iddeċidejt qabel elezzjoni għamilt session ma' tfal għandi tfal bejn 11 u 14 u kienet fuq elections. U ġifieri kelli mhux tħassib mingħand leaders oħrajn li qalu li ħadak, però wara l-istess leaders qalu li kemm ħadna gost nisimgħuha għaliex it-tfal il-moment illi kellhom l-opportunità illi jitkellmu b'mod liberu, tinduna kemm għandhom xajdu. U xi kultant, ġifieri dibattitu hawnhekk bejnietna. Ġifieri kemm aħna kapaċi noħorġu barra u within our circles ikonna din l-istess tip ta' dibattitu. Jiena jkollha ħafna ma' nies li huma involuti fil-politika minn any naħa differenti u naħseb illi dejjem kapaċi ma' ħafna minnhom nasal jkolli conversation diċenti, ġifieri reali. Sakemm taqbad li ma' mnieri. Ma dawk huma realtajiet tal-ħajja. Min jaf kemm hu l-GDP ta' mnieħer John Mallija. Le, ma fuq il-ċett tal-WhatsApp ikollna ħafna minn dawn il-konversazzjonijiet u ġieli eskalaw ftit, però jkunu ġeneralment kważi dejjem. Qatt ma jkunu spex ta' tajjir, ikunu animati u ġieli jiena nemmen li anke inti tiġrilek inkun qiegħed il-ġim, pereżempju, hemm dibattitu għaddej fuq iċ-ċettana. Nibat ngħid żgur l-aħħar messaġġ min, żgur l-aħħar messaġġ s'issa għandi x'nagħmel. U mbagħad tibgħat li jew inti, l-iktar li ġalu nirrispondi inti u Brian. Brian antagonistiku. Antagonistiku, bro. Imma jagħmel l-affarijiet iktar. Le jagħmelhom interessanti ħafna. Jien nixtieq nara wkoll maturità minna tal-politiċi nnifsi, jiena li il-politiku għandu jkun vera. Għamilna żmien Malta, naħseb għadna fej il-politiku huwa role model. Naħseb ftit mill-pajjiżi fej id-dinja fej tajt role models Maltin nies isejmulek kważi politiki. Ġieli il-politiku jagħmel għandu rwol importanti ħafna fis-soċjetà Maltija, imexxi bl-eżempju u jrid imexxi bl-eżempju. U naħseb xi drabi il-politiċi tagħna ma jindunawx kemm huma importanti fis-soċjetà Maltija mill-element mhux ġas politiku ma tal-eżempju li jagħtu n-nies. X'drabi nemmen ħafna ċatt l-università hemm kitba country gets the politicians it deserves. Jien narajk il-politiku għandu rol estrem li jekk inti, jekk għandna politikanti korrotti, x'tippretendi li ħajkunu n-nies jekk jaraw politikantek. Il-politikant għandu responsabilità immensa dal-pajis li ju qed imexxi bemilu. U għandna bżonn naraw iktar minn dawn nies kif semmejt int Clyde li pereżempju ammetta li jisma' issa għandna bżonn ninbidlu. Kemm tisma' politikanti jgħidulek isma' tagħmilna żball. Jien nara mill-Maltin, kieku qatt nisma' Malti jgħid sorry għamil żball. Hija nammettu li għamilna żball kull matur li jgħid hemmhekk għamilna ħażin nistgħu nagħmlu aħjar. Tieni, il-maturità fil-politika hija vera fjakka Malta, anke li tieħu taċċetta ma nafx kemm inqabdu skandli dal-aħħar ftit snin. Hija ġast tgħid sorry għamilt żball, mhux tipprova kull mod possibbli tiġġieled lura. Saħu spunt minn hemm tal-iskandli ma kellix ma kontx se nitkellem dwarha, però naħseb tajjeb li forsi nużaw dal-ispunt momentarju u ħanalqu dal-waqt. Illum ktibt post, ma nafx rajtuħiex, fejn tisma' forsi jela minix faqa u issa forsi għandi 42 u bħalma qal korrettament David dal-waqt jirex bil-pensjoni, però jiena nħoss li l-korruzzjoni hija pjaga ċentrali fis-soċjetà Maltija. Aspetta semmet issa. Ġaqgħet tikdeb għax għal 42. 42 għandi mur tmellaħ. Ġorrom tajjeb. X'inhu? Ġorrom tajjeb. Grazzi siebi, grazzi. Għax daqsek. Inti il-42 għandek ukoll. Isma' x'konna qed ngħidu fuq il-korruzzjoni. Korruzzjoni. Ara, il-korruzzjoni naħseb li hija
pjaga, sewa. U hija pjaga li dal-pajjiż jekk ngħidu jekk nkunu veritiera ilu jġorra l diversi snin. Naħseb li jkunu hemm momenti fejn il-pjaga teħrax iktar minn momenti oħrajn, però nemmen illi hemm bżonn sistemiku illi l-korruzzjoni tiġi indirizzata. Issa, naf, ħafna mill-kumenti kienu meta l-Partit Nazzjonalista kien jitkellem fuq il-korruzzjoni ma rebax l-elezzjoni, minix ngħid guys, kulħadd jitkellem biss fuq il-korruzzjoni. Jekk forsi nista' nikkonċedi l-iżbal tattiku li għamlu l-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien, kien li tkellmu unikament fuq il-korruzzjoni. Hija Simon imma x'se tagħmel fuq ma nafx X. Ma nafx għax jiena nitkellem biss fuq il-korruzzjoni. Dak ovvjament kien żbal tattiku u kien żbal politiku u ħadd ma jrid politiċi li jmexxu gvern li l-unika għan jew missjoni tagħhom li xejnu l-korruzzjoni, għax fl-aħħar mill-aħħar inti trid tmexxi pajjiż. Però jew nejja jew maħruqa. Mela filli illi nkollu korruzzjoni biss. U si fil-daqqa waħda l-korruzzjoni ma tissemmix. Bħalli kieku il-korruzzjoni osfrot. Nerġa' ngħid, nifhem li trid tintrebaħ elezzjoni, nifhem illi għaw ħafna Maltin illi jgħidulek u l-korruzzjoni parti mill-kultura tagħna u speċta naraw mbagħad min itina l-aqwa proposti. Però barafx il-sense of self-worth tiegħi ma jippermettilix li nittollera li mmur għax-xogħol naħdem inħalla 16 nitfaħħu fil-karozza ta' Malta biex imbagħad jiġi baħbuh u jisraqhom li. Jiena ġol Mallija jiddispjaċini mhu l-qaħba ta' ħadd. Issa, nispera li forsi fil-jiem li ġejjin nismaw iktar. Biex nkunu ċari, il-partit iż-żgħar jitkellmu ħafna fuq trasparenza, jiġifieri naħseb li il-momentu partikolarment meta jitkellmu fuq pereżempju l-online leisure. Tajjeb ħafna. Li d-diary tal-Ministru jkun aċċessibbli. Tajjeb ħafna. Il-mod kif jiġi elett jew maħtur il-kummissarju. Tajjeb ħafna. Palma t-tinti l-ewwel, m'hemm xejn assolutament ħażin. Illi kun hemm partit ieħor illi wkoll ħares lejn dak li qed jagħmlu il-nies bħal momentum li qed jagħmlu xogħol tajjeb ħafna u jgħidu isma' din tottalina wkoll. Ma nafx intom kif taraw għad il-biċċa, ma jiena vera taħraqni kull darba li naqra artiklu nkun qiegħed ix-xogħol u nkun qed inħallas l-income tax u nafs li baħbuh saraqni. Ma mhux hemmhekk tidħol il-maturità ta' politiku. Da anke bniedem, anyone jekk inti għamilt żball, ġast ammetti li għamilt żball ma tax id-dinja. Provajt tisraq, tagħmel provajt tisraq inqbad. Tifhimni, I mean, jekk qed naraw, sorry, jekk inti qed tara politikant li qabad jisraq u minflok maġra għajmim da kaverjajn ilu, ħatna niprofa namel bħalu jena. Mux hekk dak l-inċentifu. Ġviri, inkal fatt issa, kamon, jena ammettu kienem ħafna skandli. ċest, oħroċ għajt għamilna zbalji, tallimna minnom, mussa nerġa. At least acknowledge the fact li saru daw li zbalji, mux ta' parsi maġara xej. U sewi biex ma jirġax ikolna zbalji sewa. U oħlo dizinċentiv daqxiex biex dak li zbalji ma jirġawx jisiru. U daħħal formi ta' accountability. Għax la ħaġa xini, illi qed ikun hemm pereżempju ministri li jinqabdu jisedqu u jqabdu jagħmlu l-korruzzjoni. U l-konsegwenza x'ikun? Inneħħuhom minn ministri. Intuhom job 2, 3, konsulenza, intfon fuq xi 7 bordijiet. Għax madomx u madomx fil-għajn, ma ħbib. Jien għalek xi ħaġa li taħraqni fuq il-politika għaw Malta speċjalment. Li hija mill-lat liħor tal-biċċa tax-xogħol. Illi jista' jkun illi xi ħadd li qiegħed in-naħa l-oħra tal-mejda miegħi kellu proposta, ideja, suġġeriment, komment illi huwa tajjeb. Right? Illi jien ma nimmaġinax illi kull min qiegħed fuq din naħa miegħi fuq il-mejda bil-fors kollha kemm huma u maħjar minn dawk li qegħdin fuq in-naħa l-oħra tal-mejda jew mhux qegħdin mal-mejda in ġenerali. U xi kultant aħna bħala politiċi we're too proud illi ngħidu isma' John mhux fl-istess partit miegħi. Però li qal John xi ħaġa illi tagħmel sens. Ejja naraw kif nimplementawha ma' xulxin għax fl-aħħar mill-aħħar qed tasal għal ġid komuni.
Issa, ma nagħmiliex għaliex inkalaġġon ħajjed qed tara l-idea tiegħi kienet tajjeb jien kelli nkun biex indak u ħadd minn xi naħat, minn żewġ naħat il-biċċa tax-xogħol. Jiena li qiegħed fuq in-naħa li qed nieħu deċiżjoni, qiegħed fuq in-naħa ta' gvern, irid inkun lest li nifhem illi jekk kien hemm nofs il-poplu li votali, in-nofs liħor huwa valid ukoll. Ħajkollu idejat, hemm min huwa espert f'ċertu affarijiet, hemm min hu kapaċi li jtini xi ħaġa biex jiena ħloqt a better Malta, xi ħaġa aħjar. Jiena min-naħa l-oħra issa jiqis fuq in-naħa li tlift. Sawa, li ma naħaj. Jien ikun kapaċi u ngħid, ma jien għandi idea tajba, ħanibqa' nżomma ġolbut ma ngħidix għaliex inkella ħaj pappi minna naħa l-oħra, jew jien hemmhekk biex intejjeb il-pajjiż. U dik mbagħtu ħafna bija. Tgħid li that's how politics works. Imma I'm sorry, ġifieri jekk ma inti għalija m'intix qiegħed hemmhekk għal raġunijiet li qegħdin ngħidu, jekk inti qiegħed hemmhekk bħala politikant, bħala ġenitur tal-pajjiż, jien irid nara li l-familja tiegħi tmur l qudiem. Issa, inix jiena l-persuna ta' deċiżjoni, jew jienix jien dak li ħriġ dik l-idea u b'xi mod nista' nimplementa ma' xulxin. Hemmhekk hija I think that would be the ultimate breakthrough, ġifieri of things. Mela, closing statement tiegħek, Rob? Xejn, nixtieq naqra politika matura f'dil-elezzjoni li jitkellmu b'modna iktar onest u jaraw iktar fil-futur. Ma nistgħux nibqgħu we keep kicking the can down the line. Malta sejra tajjeb bħalissa tista' tmur ħafna ħjar minn kif inni sejra. Ejja nippjanaw li nispera nara proposti li jippjanaw għal-futur aħjar, mhux just more of the same. Għax just more of the same għalija we're just kicking the problem down the line, kull tip ta' problema ġifieri. Jiena li ġej mill-aspett ta' finanzi dejjem inħares lejn the magic of compound interest u mhux biss fuq naħa ta' flus għaliex compounding of knowledge, compounding of ideas. Dejjem xi qegħdin jikbru, dejjem qed jikkrejaw xi ħaġa dejjem ikbar. Ġifieri insa l-aspett finanzjar, l-aspett ta' flus, ta' kemm kien għandna ġid fil-pajjiż. Jekk aħna bħala pajjiż jirnexxielna npoġġu rasna flimkien u naħseb aħna bħala Maltin, we are very smart people. Right, ġifieri bħala poplu. Però xi kultant tant ninqasmu illi maħniex kapaċi nimbuttaw l-istess ġebel il-qudiem biex naslu għal xi ħaġa kbar, u minflok inħarsu sal-pont ta' mneħerna, kbir kemm kbir, immorru pass oltre, immorru l-hemm u nħarsu l daw l-affarijiet mhux for the next 5 years jew for the next year, imma jiena xi jiġu u liedi fl-istess sitwazzjoni tiegħi jew irid u liedi, hemmhekk irid nasal. Nasib l-aħħar punt huwa simili għal ħafna għal punt li bdejt bih. Korrettament għadna huwa fatt illi l-ekonomija Maltija dawn l-aħħar snin kibret brata maġla ħafna, għaka jiktara kif ħriġna mill-Covid pereżempju, huwa tajjeb ħafna illi il-rata ekonomika tagħna jew it-tkabbir ekonomiku tagħna baqa' għaddej bir-rata li baqa' għaddej. Però ukoll nistaqsu biex ħriġna mill-Covid kif ħriġna, biex l-ekonomija baqgħet għaddejja kif finija għaddejja, x'issagrifikajna? U forsi in the short term kienet worth it. Jista' jkun li in the short term dak kien hemm bżonn illi nġibu kull turist tal-qamel kemm hu tal-qamel, anka jekk ħajjon fuq inqas u ħanġbu ħafna iktar minnu li nibnu bla doċċ illi nġibu bejn 2022 u 2026 50,000 ħaddiem barrani. Jista' jkun li wkoll ma kienitx is-soluzzjoni, ma ngħidu li kienet. Ngħidu li kienet. Però issa rridu nistaqsu l-mistoqsija. Nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Anke għax ma ninsewx illi l-Malti ħadd ma qallu isma' gaj, dan taw il-pjan vera li Malta ħajkun hawn mit-telf ruħiżjed ġejjin minn madwar id-dinja kollha. Illi ħanifqgħu kull maw bit-turisti, daw ħajkollhom bżonn fejn joqogħdu
u ħan iżviluppaw bis-selvaġġ. Dak il-pjan ma qasmu magħna ħadd. Allora x'inhu l-punt? Il-punt huwa issa ġejna l-elezzjoni tal-inqas nittama illi jekk il-pjan huwa li nkomplu fl-istess rotta, kunu onesti magħna. Għajdulna, isma' dik taħdem u jekk forsi 100,000 tisien dejqukom, kunu għafu l-pjan ħajkun 200,000 tisien, 300,000 tisien, u jekk 4 miljoni u nofs turisti dejqukom, kunu għafu l-pjan huwa 6 miljun turist. Għal-daqstant, insomma, nittama li tweġiba jgħaleh, nittama li Clyde jisma minn Clyde, u nittama li jkunaw ħafna iktar idejat, ankax kifat inti, jiena demmen il-Malti huwa kapaċi ħafna, jiena demmen li dan in-nazzjon tagħna huwa miraklu. Ġifieri inti meta tqis xirna nagħmlu fuq ġebla li qas għandha riżorsi naturali huwa miraklu x'konna kapaċi nagħmlu. Il-mistoqsija allura hi. Napprezzaw biżejjed is-sagrifiċċji illi saru biex wasalna saw. U jekk napprezzawhom biżejjed dawn is-sagrifiċċji għax il-ġenituri tagħna, n-nanni tagħna għamlu s-sagrifiċċji ta' jiena nħares, taf nħares lej missier jaqbadni l-biki men. Jaqbadni l-biki. Lej missier il-mara tiegħi. Għamel omru fil-korp tal-pulizija għala ġo fih fil-pulizija. Spiċċa jaħdem, kien jagħmel part-time biex ikollu xi ħaġa żejda u kien jaħdem security bil-lejl. Raġel anzjan kien ġa anzjan. Mbagħad aħna ngħidulu grazzi Freda. Imma aħna ma tantx għandna bdiet nagħmlu sagrifiċċju jaf inkissru pajjiż wara dik is-sofferenza kollha. Ma nkunux ingrati. Insomma, grazzi tal-li segwejtuna, grazzi lilkom. Isma' tridu tkunu parti minn din il-komunità tagħna. patreon.com/Ġol Mallija. Dittama nagħmlu iktar minnhom daw. Verħad baz, ħattu baz. Ejja, tal-ġen, tajba kiena. Verħad baz magħhom. Għajt, narakom għad-darba li mismela. Grazzi. Mela, tlaqna?